Peer pressure u ħtieġa ta' iktar kontroll. Dawn kienu l-kummenti tad direttur kliniku tas-setqa George Grech meta mistoqsi dwar rapport li wera li pajjiżna huwa fost l-iktar li għandu żgħażagħ ta' 15 u 16-il sena li jikkonsmaw id-droga kokaina. Il-problema l-età ta' dawn iż-żgħażagħ ħafna drabi tkun il-peer pressure. Jiġifieri li sħabhom qed jagħmlu hekk, allura aħna nagħmlu l-istess. It-tabib Grech qal li minkejja li r-rapport jenfasizza l-problema ta' droga fost dawn iż-żgħażagħ, l-ikbar problema tibqa' dik tal-alkoħol. Barra minn dan sostna li f'Malta qed tinbidel ħafna l-kultura ta' kif iż-żgħażagħ jiddevertu. Tidher li Malta dina qed titla' u din hija marbuta ħafna mal-kultura li għandna Italjani jgħidulu żballo ta' kif niddevertu, disgrazzjatament, ġifieri parties, clubs u anke xi kultant festi. Skont ir-rapport Ewropew il-kokaina f'pajjiżna kienet ukoll l-inqas pura fis-suq Ewropew. Id-direttur kliniku George Grech fisser kif meta droga tkun pura ħafna wkoll huwa ħażin. Aħna l-inkwitana li meta tkun pura ħafna se naraw ħafna iktar effetti koroħ biex ngħidlek ta' overdoses jew effetti fimni jiddependi fuq il-qalb jew infezzjonijiet jiġifieri. Huwa stqar li l-maġġoranza taż-żgħażagħ ta' din l-età ma jirrikorrux għat-trattament ħafna drabi għaliex din tkun fażi biss. Għalkemm diġà qed isir ħafna biex tiġi indirizzata din il-problema kemm minn għaqdiet governattivi kif ukoll minn dawk li mhumiex, saħaq li għad baqa' xi jsir. Dik li ngħidulhom aħna l-prevenzjoni fejn qed nurruhom iż-żgħażagħ l-effetti koroħ ta' dawn id-drogi x'jistgħu jagħmlu x'jistgħu jkunu l-konsegwenzi. U mbagħad id-deċiżjoni hija taż-żgħażagħ ukoll. Imma importanti wkoll li jkun hemm ħafna iktar kontroll.